Li nieqfu l-estremiżmu hija sfida li tirrikjedi kuraġġ simili bħal meta wara sekli ta' gwerer bejn pajjiżi Ewropej dawn iddeċidew li jnaqdu l-kol flimkien. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt it-tnediet ta' pubblikkazzjoni ta' ktieb dwar il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru għal dan f'kuntest li l-unità tal-proġett Ewropew se taffaċċja test wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew is-sena d-dieħla. Dan kif il-Parlament li jmiss se jkun aktar maqsum bejn gruppi politiċi b'ideoloġiji differenti. Waqal ukoll li fid-dibattitu dwar il-futur tal-Ewropa ta' spiss qed jintesa li l-futur huma ċ-ċittadini li jridu Ewropa li tipproteġihom u Ewropa ta' prosperità b'industri li jmirħu mingħajr kontrolli żejda. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kif il-Presidenza Maltija kienet kruċjali biex tindirizza diversi temi, bħal eliminazzjoni tat tariffi tar-roaming u dħul tal-Unjoni tas-swieq tal-kapital fost oħrajn. Dwar l-immigrazzjoni li wkoll kienet priorità għall Presidenza Maltija u rimarka li qed fadal xi jsir kif wara 3 snin ta' diskussjonijiet qatt m'hemmx ftehim finali fuq mekkaniżmu permanenti għal din il-problema. Il-publikazzjoni fuq il-Presidenza Maltija imsemmija Malta's EU Presidency, a Study in a Small State, Presidency of the Council of the EU, inkitbet minn grupp ta' letturi fl-Istitut tal-Istudji Ewropej fl-Università. Id-direttur tal-Istitut Dr. Mark Harwood tkellem għawa news dwar il-kontenut ta' dan il-ktieb. Bażikament il-Gvern Malti kellu 6 areas li kienu priorità l-Gvern u aħna ħadna s-sitta li huma u għamilna rendi konta kemm għamlu affarijiet fija jekk irnexxielhom iwasslu għal pjan tagħhom u bażikament assessment ta' x'ġara waqt il-Presidenza. Dr. Harwood qal li dan il-ktieb jikkumplimenta relazzjoni pożittiva tal-Presidenza Maltija mal-aspett akademiku. L-ewwel ktieb li qatt saret ktieb akkademika fuq il-Presidenza ta' Malta u għalhekk aħna ssibna bħala Institute for European Studies fl-Università li kellna nagħmlu dak ktieb anka għal informazzjoni fuq Malta, ma anka barra minn Malta biex nies kunu jafu fuq il-Presidenza tagħna.